Inselmilkom, nilqakom għal dan il-podcast imbirek min jisma' fejn se niddiskutu jew aħjar inkomplu it-tieni parti fuq li konna qed ngħidu il-wedi ta' l-insibu fl-iskrittura. Fil-panel nilqa' il-Pastor Paul Mizzi u l-Joe Mizzi. Grazzi. Biex inkomplu din id-diskussjoni li hija ta' interess kbir għax fl-istess jiena tissaħħaħna fil-fidi. U naraw iktar forsi affarijiet oħra li bdejna nkompluhom wedi illi Alla ħallilna bħala wir talina biex inkomplu li hu taġi talina biex nissaħħu. Mela, la darba Alla jagħtina jew isejħilna biex ingawdu l-maħfra maqluwa għalina minn ibnu Ġesu. Din il-maħfra tibqa' tal-fidili tant li l-kol imorru l-ġenna wara mewthom? Taħsbu? Definitivament. M'għandix dubju li l-Bibja jekk tgħallem u tafferma illi dawk kollha li ġenwinament verament qed jafdaw fi Kristu Ġesu Alla jwiedhom illi jaħfrilhom kompletament. Fil-Lut 10 naqraw illi fid-nubietom u fl-illegalitajiet tagħhom jien ma niftakarx aktar. Ġifieri Alla bħala l-mħallef tagħna minħabba s-sakrifiċċju ta' Ġesu Kristu fuq il-Kalvarju li sar darba għal dejjem, Alla jagħtina l-maħfra. U hekk ħabbibna miegħu, jirkonċiljana miegħu. Issa, dik il-maħfra ma titħeġx lura. Infatti fil-Romani 11 jgħidilna illi il-doni u s-sejħa ta' Alla huma irrevokabbli. Ġifieri irrevokabbli. Alla ma jħodhomx lura. Ma jekk inti timmaġina jekk jiena nagħtik rigal, statwetta pereżempju. Tajjeb, inti tgħidli grazzi, kemm sabiħa, u wara 15 niġi nitlobilek lura. X'tajt? Banali. Qas nimmaġinaw aħna bħala eżatt. Mela, jekk Alla tagħna il-barka tal-maħfra kompluta, ġustifikati. Fil-ġustifikazzjoni Alla qiegħed jiddikjarana ġusti imlibsin l-abjad bil-perfezzjoni ta' Kristu. Il-maħfra hija tagħna. Mhux għax ħaddimna għalija imma x'Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu għala ħjilna bħala qotja minn Alla. So fidju fija tagħna kważi ta' kuraġġ din il-ħaġa meta tiftakar li dak li jtina iżommu li tirrifletti l-perfezzjoni tiegħu wara kollox. Plus ukoll li il-maħfra tiegħu la darba nafu li aħna maħfurin, allura ħansibuha faċli biex naħfru l-ħadd ieħor. La darba nafu li aħna mill-qwejn minnu, ħanilqgħu l-ħadd ieħor. La darba nafu li aħna reċipjenti tal-imħabba tiegħu, ħanħobbu l-ħadd ieħor. Ġifieri ir-relazzjoni tagħna ma' Alla hemmhekk tibda. Illi Alla laqana big-grazzja tiegħu u allura hemmhekk għandna l-aqwa motiv, l-aqwa inkoraġġiment biex ngħixu ħajja qaddisa. Hemm min jirraġuna illi jekk nemmnu li Alla jaħfrilna kompletament, ħansiru laxki jew ħansiru traskurati fil-mixja tagħna bħala ansara. Altru. Il-ħaġa ma taħdimx hekk. Fl-esperjenza tagħna nafu illi minu konvint illi għandu l-maħfra bil-merti tas-sakrifiċċju ta' Kristu, dak il-bniedem ħassibu bniedem żelus għal Alla, bniedem entużjast, bniedem illi jrid jobdieħu u jonorħ Alla, illa għaliex kif jgħidilna Ġwanni, aħna ħobbuh għax hu ħabna l-ewwel. U l-imħabba tiegħu tintwera primarjament billi ħafrilna. Eżatt, tagħmilna dixxipli tiegħu. Irridu nħarsu inqas lejn nfusna u lejn il-prestazzjoni tagħna u iktar lejn il-karattru tal-Alla u l-wedi tiegħu. Jiena naf li ħammur il-ġenna meta nitlaq minn id-dinja mhux għax ngħix ħajja perfetta, nħobbu lil Alla imma nisbalja ta' kuljum. Imma jien mhux niddependi fuq dak li għamilt jien. Jien qed niddependi fuq li għamel Kristu u fuq il-weda tiegħu li dak kollha li jemmnu fih għandhom il-maħfra u l-ħajja ta' dejjem. Pawlu infatti kif jitkellem illi għalilhom il-Filippijina konfidenti dwarkom illi dak li beda xogħol tajjeb fikom se perfezzjona ħsal jum ta' Kristu. Ġifieri il-dawk li Alla jsejjaħ ma jarmihomx, ma jżommhom, jippreservhom u il-paċi li jagħtina u l-maħfra li jagħtina se jkunu tagħna. Eżatt, dak l-istess Ġesu għal mis-siritini ma nitlifx laqqas wieħed minnhom. Allura x'enfasi nilmħu fil-weda bejn il-patt il-qadim u l-ġdid inkwantu il-ġdid ta' d-dinja? Kollox ma kollox, Alla kif tratta mal-Lut
wedhom illi ifejjaqhom juħsiebhom, jagħtihom l-art ta' Iżrael u kollox. Ġifieri, kollox ma kollox il-prosperità kienet il-weda fit-Testament il-Qadim. L-avversità hija l-weda fil-Patt il-Ġdid. Issa avversità tgħid weda, imma taf kif jitkellem Pawlu fil-Filippin jgħid illi huwa mod illi jilkom għal Kristu, mhux biss li temmnu fih. Ukoll li tbatu għalih. U dik hija barka tremenda. Meta aħna identifikati ma' Kristu fit-tbatijiet tiegħu. U dik hija il-pattern li naraw fit-Testament ġdid. Ġesu jitkellem dwar il-beatitudni ta' dawk illi huma persegwitati minħabba ismu. Jew persegwitati minħabba l-ġustizzja għax tagħhom hija Satana smawiet. Ġifieri hija weda. L-istess qal Ġesu fil-lejlet il-passjoni tiegħu meta wedna illi kif id-dinja badet lilu se tobot lilna. Ekku. Ġifieri dik hija l-weda għan-nisrani jekk inti trid issir nisrani biex tgħix ħajja komda fuq din l-art insa. Skur. Jekk trid issir nisrani dixxiplu ta' Ġesu Kristu, stenna kull tip ta' għawġ minn ġewwa u minn barra. Dik hija l-weda ta' Kristu għalina. Infatti C.S. Lewis darba qal li jekk trid tażel reliġjon komda għalik, tażel il-Kristjaneżmu. Ekku. Tifhem. Imma appuntu anke f'dawn il-wejjeġ Alla iberikna. Ara, mal-Lut fit-Testament il-Qadim, Alla kien qed jitratta ma' tfal fil-kindergarten. Qed tifhem li għadhom immaturi. Issa qed jitratta ma' uliet illi huma maturi, għandhom ir-revelazzjoni sieħa tiegħu. Din it-tixbiħa jiena qed noħodha mill-Galatin kapitlu 4 ta' ġifieri. Ma dik id-differenza. Dak kien perjodu bikri ta' revelazzjoni tal-Alla. Issa Alla illi kellimna b'ibnu stess, tifhem, ibnu li der fostna bħala raġel tal-uġieħ u mobbi bil-martana. U allura huwa privileġġ għalina illi nkunu identifikati miegħu fil-batijiet tiegħu. Però Paul naħseb ukoll iridu nħarsu lejn l-istorja kollha mill-perspettiva tat-tama tagħna għaliex l-4 ijiem li nagħmlu fuq id-dinja bid-batijiet u l-inkwiet tagħhom huma 4 ijiem komparati mal-eternità. Il-weda tal-Alla hija l-ħajja ta' dejjem, il-fer li ma jispiċċa qatt. Ġifieri tista' tqabbel l-uġieħ batija ta' mument ma' glorja infinita li ħajkonna fl-eternità. Għasem paragun. Ekku. Le Pawlu fil-2 Korintin fatti jgħid li aħna ma ħarsux l-ħwejjeġ li jidru, ma l-ħwejjeġ ma jidrux. Il-ħwejjeġ li jidru huma temporani. Il-ħwejjeġ ma jidrux huma eterni. U dik hija l-perspettiva illi tagħna Ġesu, illi mhux biss jagħtina ħajja abbondanti ma ħajja eterna. Ħajja eterna f'xirka f'komunjoni miegħu għall-eternità għaddejja. Fattet naħseb anke mill-programm liħor semmejna l-Prosperity Gospel toqgħod qis Kristjan, veru Kristjan u jkun dixxiplu ta' Ġesu. Vera jbati. Jiġifieri dil-ħaġa li nisimgħu forsi ma tistgħux anke fuq li qed ngħidu tistgħu tispjegaw iktar anke s-semmija tagħna biex ikollhom iktar idea ċara tagħha din. L-idea ħażina li għax inti Kristjan għandek forsi temmen ħatejx ħajja komda kemm hija żbaljata. Kemm verament illi tu li inti dixxiplu ta' Ġesu, verament meta ħatkun qedbati għax u stess jgħidilek kif ippersegwitaw li se jippersegwitaw lilkom. Ma nafx tistgħux forsi tispantu daqsxejn iktar fuq. Ħanieħdu aspett wieħed tal-fejqan, il-fejqan fiżiku, ġifieri. Meta nimirdu, ovvjament aħna nitolbu lill-Alla bħal f'kull ħaġa oħra biex ifejjana. Però ħafna drabi Alla jażel ma jfejaqniex bħal ma fejaqx l-Apostlu Pawlu, l-Trofimu u Epafroditu. Appuntu il-għaliex jaf li anke bil-mar tagħna se jgħallimna s-sabar, se jgħallimna l-fiduċja fih. Tifhem. Issa, ċertament, l-Lut matul il-Patt il-Qadim għalilhom jiena Jaħwe l-infejjaqkom. U ma nġibx fuq, jekk tobduni ma nġibx fuqkom il-mart li ġib fuq l-Eġizzjani. Tifhem. Issa, illi der Ġesu Kristu u allura ngawdu il-milja ta' revelazzjoni tal-Alla, l-Apostlu Pietru jgħidilna fl-ittra tiegħu illi hu stess Ġesu nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għowda tas-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġried tiegħu intom kontum fejqa.
Għax kontu bħannax mitlufa, għad sejra triqtu, ma l-mulej tefa fuqu l-ħazen tagħna l-koll. Issa, xfej għanu dan? ċertament, Alla fit-tjubitu jaf u ifa ġili fejjaqna jirrestawrana għas-saħħa wara perjodu ta' tjufija, ta' debolizza. Pero il-fejqan primarju illi ġabilna Ġesu, li nistgħu ngawduh minn issa, hija l-fejqan tar-ruħ. Il-ruħ tagħna mobbija imtaqla bil-ħtija, għadu talla Ġesu fejjaqna. Ġesu fejjaqna. Prinċipali. L-Apostlu Pawlu jisemmi li aħna salvati fit-tama. Ġifieri il-xogħol ta' Kristu għal-fidwa tagħna tinkorpora kemm ir-ruħ tagħna kif ukoll il-ġisem, ma kollox f'waqtu. Il-tama tagħna li anke ġisimna għad jitfejjaq kompletament meta Alla Ġesu fil-qawmien itina ġisem glorifikat bħal tiegħu li ma jkunx iktar suġġett għal martu tbatija u l-inkwiet li aħna qegħdin nħossu fil-ġisem preżenti tagħna. Ġifieri iva l-fidwa ta' Kristu hija fidwa sħiħa tinkorpora s-salvazzjoni ta' ruħna u ta' ġisimna. Kollox f'ħinu jien u kollox f'waqtu. Alla għandu pjan u qed jesegwixxih b'mod perfett. Il-ġisem tagħna se jkun perfett u b'saħħtu, ovvjament mar-ritorn ta' Kristu meta isejħilna mill-qabar u jagħtina ġisem ġdid. Tajb wis, allura Alla u jgħat l-lut, sowa l-artu l-wirt ġeografiku. Issa, dan għadu jott sal-lum għal-poplu talla, ċoħe l-Knisja moderna ħajtek? Ġesu refalna il-ħarsa tagħna lejn wirt smewiti. Issa li nafu li Ġesu, infatti għalinna jiena sejr ħej posta likom. U meta mmur ħej posta likom, se nerġa' niġi u nħodkom għandi. Ġifieri il-pajjiż tagħna mhuwiex ta' dil-art, mhux imperu nistgħu nibnu fuq dil-art. Hawnhekk għaddejjin bħala pellegrini orba frustieri fuq l-art. Il-għaliex qed nistennew belt li għandha s-sisien, illi il-perit u l-bennej tagħha huwa Alla nnifsu. U allura Pietru jitkellem dwar il-fatt li Alla tagħna wirt li ma jitħassarx, ma jittabbax, ma merfuħ fis-sema. Merfuħ fis-sema għalikom. Il-ħarsa tagħna hija merfuħ għal fuq. Fejn Kristu qiegħed fuq l-eminija tagħna. Infatti il-Kristjan se jsib dik l-impetu għal ħajja qaddisa li toġob bil-Alla billi nerfgħu qlubna il fuq inħarsu lejn Kristu li huwa fuq l-eminija tagħna. Il-ħajja tagħna hija moħbija fih. Tifhem, u fejn hu Kristu hija l-qalb tagħna. Allura Ġesu darba qal li jekk immorru għandu jagħtina l-mistrieħ. Xi tifisser bija din? Ovvjament hija wiegħda sabiħa f'Mattew 11 fejn lin-nies in ġenerali jgħidulhom ejjew għandi intom il-koll li taħdmu u titħabtu mobbijin. U jien isarraħkom, ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tagħmlu minni għax jiena ġwejjed u għumli f'qalbi. U intom ssibu il-mistrieħ ruħkom. Ja wiegħda għażiża mhux vera, wiegħda tremenda fejn Ġesu qed joffri irpos spiritwali. Aħna bħal bqija tan-nies wara ġurnata xoħ tħossu għajjin vera. 100%. Tista' ma tajt xejn. Sakemm għadna hawnhekk se nħossuna debboli, nixjieħu, tifhem. Id-djufija hija parti minnha. L-irpos li qed iwiedna Ġesu hija rpos spiritwali illi bih u fih għandna l-paċi mal-Alla. U r-ruħ tagħna xi tiżjed. Niftakar Wistin ta' Ippona beda il-konfessjonijiet tiegħu, il-tip l-aktar famuż tiegħu. Fejn irrakkonta l-ġraja tiegħu bażikament autobiografija. Fejn fil-bidu jgħidlu l-Alla mulla inti ħlaqna għalek innifsek. U ruħna ma tistax tistrieħ qabel ma tistrieħ fik. Dik hija il-wiegħda ta' Ġesu imsarfa fil-qalb. Li jien qed ingawdi, Wistin gawdija, int qed gawdi, dawk kollha li jirrikorru għan Ġesu, Ġesu ma jkaċċihomx il-barra, jilqaħħom fih danu, jagħtihom merba u jagħtihom il-mistrieħ. Jeħlisna
mill-madmat kiefer tad-dnub u tal-ħtija u tal-kundanna u jistedinna biex nerfaw madmat ieħor ħelu. Taqbija faċli. Nistgħu nġorruha il-għaliex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu motililna il-ħajja tagħna se tkun suċċess. Ejja, għandi kull min għandu xi toqlaw tieħ il-mistrieħu. Il-weda ta' Kristu x'inti Paul qed tissemmi li aħna qegħdin nixjieħu x'naf jien. Imma fil-verità toqtal kulħadd għażar u għandi f'moħħi partikolarment li żgħażagħ illi qegħdin jgħixu f'dinja fejn għandhom materjalment kollox. Ħafna iktar milli kellhom ġenerazzjoni jew tnejn ta' qabel u gadgets u ġid materjali u ħwejjeġ u divertiment. Imma x'issib f'epidemija ta' depressjoni, ta' ansjetà, ta' suċidji fost iż-żgħażagħ. Fost iż-żgħażagħ. Fil-fjur ta' ħajjithom. Dak li qalbhom qiegħda tfittex, dik li qalbhom għandha bżonn mhumiex isibuh fid-dinja. U Ġesu jsejjaħ lilhom mod partikolari, ejjew għandi intom il-koll tinsabu mtaqli mħabtin u jien inserraħkom. Jalla ħafna żgħażagħ jisemgħu l-kelma l-istedina ta' Ġesu, il-weda ta' Ġesu u jaraw jekk hux veru jew le. Jaraw jekk dak li twedhom id-dinja fil-fatt tagħtihomx jew tagħtihomx biss vojtaġni u ma jsibu xejn. Meta jmorru lura lejn id-dar, jew jekk jiġu għand Kristu jekk isibu fi Kristu dik il-ħajja, dak il-fer, dik il-paċi illi titesperjenza biex tkun taf li xi tfisser. Infatti Ġesu l-Samaritana kienet isa mara mħarbta. Jgħidilha mi jixrob mill-ilma ta' tal-bir jgħabdu l-ħaġġ. Imma mi jixrob mill-ilma netejjien isir ilma għajn ta' ilma ġiri sal-ħajja ta' dejjem. Ġesu qatt ma ddiżappunta l-ħadd. Dawk kollha li marru għandu fiduċja sinċira, Ġesu ta' bilħaq isir il-qofol, il-għan ta' ħajjitna kollha. Nasab anke kif issemmu speċjalment fuq affarijiet materjali meta bniedem irrealizzaw jitfal fiduċja tiegħu f'Ġesu, naħseb ngħidu bħal wissien ta' Bona hija il-kuraġġ għall-afflizzjonijiet ta' kuljum, l-ħajja tqila ta' kuljum li tgħaddi minnhom b'mod ta' għena u ferħax. Differenti milli kif tgħidlek id-dinja ta' bil-pis u ġorru waħdek u tħossu jafġek imma meta l-fidi tiegħek qiegħda f'Ġesu u jkollok dak is-serħan spiritwali, il-mixja tkun differenti. Tajjeb wis, allura Ġesu s-Salvatur tagħna iwiegħed il-fidili tiegħu li jżommhom u jħarishom sa tmiem morhom, x'taħsbu? Dwar di. Iva, mela għalfejn għandna ddubitaw il-Ġesu. Fi ġwanija jgħid illi n-naċtiej jisimgħu leħni u jien narfhom u nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. U ma jitilfu qatt. U ebda bniedem ma jaħtafhom minn idi. Missieri li huwa akbar minn kulħadd, ħadd ma jista' jaħtafhom minn id missieri. Jien u l-missier ħaġa waħda aħna. Il-persuna ta' Trinità l-missier li benu l-Ispirtu huwa wkoll is-siġill tagħna, l-kapparra tagħna. Sakemm niksbu il-salvazzjoni sieħa tagħna. Il-persuna ta' Trinità jaqblu flimkien illi dawk li huma msejħin u l-maħbubin tiegħu Alla jippreservhom, Alla iżommhom sa tmiem. Jiġifieri m'hemm ebda dubju la darba Alla isejħilna iżommna. Ġuda jagħlaq l-ittra tiegħu billi jgħid issa dak li kapaċi iħariskom jew jipproteġikom u jippreżentakom qudiemu b'eżultanza b'fer kbir. L-Alla waħdu veru, jkunu permezz ta' Ġesu Kristu, jkunu majestà, ġieħ, glorja, issa u għaddejjem ta' dejjem. Alla ċertament il-dawk illi isejjaħ bis-sejħa potenti tiegħu iżommhom sa tmiem. Dawn il-wedi n-nisrani għandhom bżonnhom għax in-nisrani fl-onestà tiegħu jaf kemm hu dajjef, jaf kemm il-darba jiżbalja u kemm il-darba jitkaxkar mal-art. U kieku jkolli ħares lejn innifsi biex nippreserva li l-nifsi sal-ħajja ta' dejjem qas inservi sada. Imma billi naf li Alla li sejjaħ li qed iwedni li ħajżommni sħiħ sal-aħħar, allura jiena nistammu norqod tranquill u nistrieħ għax naf li hemm xatt qed juħsibi. Kif kont ngħid it-tfal meta kienu żgħar. Aħna norqdu jiena ħammu norqod imma Ġesu ma jorqod Ġesu la jonqos u laqqas jorqod ħajibqa' juħsibek matul il-lejl. Kristu juħsibna sakemm iwassalna fil-post fejn ħejjilna għal ferħ tagħna.
Sewa, allura xwed il-mulej Ġesu biex inkunu kapaċi naqdu u nservuh? Kif jixraq? Ħanajdok x'jista' jagħmel il-bniedem allura fija di? Mela, ara, irridu nżommu f'moħħna illi l-wedi Alla huma numerużi, ħafna minnhom ukoll kondizzjonati. Ġifieri m'hemm xejn abrakatabra fihom. U nagħtu eżempju wieħed għax il-ħin qed jafas. Meta Alla iwedna illi jgħidilna tkunu ansjużi b'xejn. Imma bit-talb tagħkom u bil-petizzjoni għarfu Alla x'għandkom bżonn. U islim Alla illi jisboq kull den ħarsilkom moħħkom u qalbkom fi Kristu Ġesu. Ġifieri meta aħna nersqu l-ettron tal-grazzja, Alla ċertament mhux se jdeżappuntana, se jagħti widen Alla għajta tagħna u iva skont l-erf u l-mħabba tiegħu se jirrispondi għal neċessitajiet tagħna. U tot bil-kontra, dak in-nisrani li għandu tensjoni imma mhux qiegħed jitlob, mhux qed ifittex l-għajnuna u s-solliv minn Alla, imbagħad taqgħodx tkun sorpriż illi m'għandekx dik il-paċi illi Alla wedek, għax il-weda hija marbuta mat-talb. Ekku, ma tkunx waħdek u fl-istessin għandek relazzjoni mal-mulej. Allura liema weda stupenda i prominenti l-iktar fit-Testament il-Ġdid? Hemm il-weda illi Ġesu se jerġa' jirritorna biex jiġborna għandu, biex fejn nkunu aħna wkoll. Il-weda, ġifieri illi ħajdwek hija l-konsumazzjoni tal-wedi kollha Alla. Illi l-esperjenza kollha tagħna fuq dil-art Ġesu se ġiba fit-tmiema biex ikollna dik ix-xirka perfezzjonata miegħu tul l-eternità. Kif tinduna mela liema mill-wedi Alla huma għalik personalment as-saċ? Immaġnu rajt taqra l-iskrittura u dan imma forsi tagħtix indikazzjoni iktar aħjar lis-semmija tagħna. Iva, il-wedi huma għalina l-koll. Il-Bibja tot għalina l-koll u meta Alla qed jindirizza l-poplu tiegħu dik hija l-wedi għalina. Ġifieri. L-ewwel Ġwanni wieħed vers 9. Jekk nistqarru d-nubietna u fidilu ġust biex ħafna d-nubiet. Ovvjament hija weda għal fidili kollha, għal dawk kollha li jemmnu. Meta pereżempju weda lil Salamun illi se jkun miegħu tul ir-renju tiegħu. Dik hija weda partikolarment lil Salamun, imma xorta waħda nista' jiena nifhem u napprezza l-fatt li Alla isostni u iħares il dawk li jimpenjhom ċertu xogħlu. Allura, xi prinċipji trid iżżomm f'moħħok meta tikklejmja l-wedi Alla? Alla tagħna l-wedi tiegħu biex nemnuhom, inħadnuhom u ngħixu fid-dawl tagħhom. Ġifieri, bħal meta għandek ċekk, dak iċ-ċekk ħajibqa' biċċa karta, hemm bżonn tmur issarfu. U l-wedi Alla rridu nikklejmjawhom fiduċja u ngħixu fid-dawl tagħhom. Jekk nagħmlu hekk, il-ħajja tagħna ħadd tkun trasformata, ħadd tkun mibdura għaliex il-wedi Alla qed jgħidulna isma' imxi f'din it-triq għaliex hawnhekk hija l-garanzija tiegħek għal barka illi ċertament tot għalik. Okay, allora minn din, hemm xi weda kompromessiva ħanajdilek matul l-iskrittura kollha? Weda komprensiva. Komprensiva. Weda komprensiva ġifi weda li tiġbor il-wedi kollha l-oħra flimkien. Iva, hemm. Hija din isa s-servi ta' kurdun li torbot il-Bibbja kollha flimkien. Ħabel wieħed. Hija l-weda se nkun Alla tagħhom. Beda biex qal l-Abram, it-tennija Mosè fil-Levitku, fid-Deuteronomju, semmija Ġeremija, Ħosea, Ezekiel, Pawlu l-Apostlu, Ġwanni fl-Apokalissi. Infatti l-Bibja fl-aħħar, kważi fl-aħħar net tagħha jgħidilna illi Ġwanni ra smew ġodda war ġdida fejn m'hemmx aktar saħta fihom, m'hemmx aktar biki, m'hemmx aktar uġieħ, m'hemmx aktar mart jew mewt. U jgħid illi issa Alla
huwa Alla tagħhom u ma se jkunu l-poplu tiegħu. Dik hija l-weda li ferba kelmiet se nkun Alla tagħhom. Alla qed jiġbor il-għan kollu tiegħu ferba kelmiet se nkun Alla tagħhom. Alla u Alla ta' kulħadd inkwantu il-ħolqien għax hu ħalaqna, però huwa Alla partikolari għal dawk li huwa feda permezz tal-medjatur Ġesu Kristu. Infatti l-ewwel semmejna ħafna x'jatina Alla u x'ma jtiniex wedna ma wedniex fid-dinja fl-jmiss. Finalment Alla jatina jien lilu nnifsu. Aħna tiegħu u tagħna. U tagħna dik hija l-isbaħ u l-aqwa weda li diġà hija realtà issa, d-gawdija tagħha tkun ħafna isbaħ meta jeħlisna minn dal-ġisem tad-dnub u joħodna fil-preżenza immedjata tiegħu. Allura, jista' weda Alla ikolla kondizzjoni marbuta magħha? Iva, ċertament. Ħafna minnhom għandhom kondizzjonijiet idu noqgħdu attenti kif naqrawhom u nifhmuhom sewwa biex ovvjament ma nħoġux mill-kontest ukoll. Eżattament, dak importanti. Tajjeb wis. Għaliex tagħna daqstant wedi sbieħ? Domanda. Huma inċentivi. Huma inċentivi Alla jaf id-djufija tagħna, jaf li aħna korta vista, nħarsu fil-qrib wisq. Alla jrid jestendilna l-vista tagħna biex naraw l-inviżibbli. U dik hija l-fidi. Il-fidi hija ċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li ma jidhrux. Jekk Alla wedna ħwejjeġ sbieħ, glorja eterna miegħu, ċertament il-weda tiegħu se żommni fid-direzzjoni tajba. U allura bihom jiena ħanitgħallem nimxi ma' Alla tiegħi fiduċja sempliċi fih. Tajjeb wis. Allura nistgħu nkunu konfidenti li mill-wedi divini se jitwettqu f'dan il-każ? M'għandix dubju. Fl-ewwel parti għadna li Alla ma jistax jikdeb u Alla huwa fidil. U infatti Pawlu l-Apostlu jirraġuna u jgħid li fi Kristu Ġesu il-wedi kollha ta' Alla isibu l-iva u l-ammen tagħhom. Alla iberikna appuntu minħabba Ibnu Ġesu biex Ibnu jkun msebbaħ u glorifikat. Kristu għatwettiq tal-wedi kollha tal-Alla. Għandek il-Kristu, għandek il-wedi kollha miġburin fih. M'għandekx il-Kristu m'għandek xejn. Li huwa l-punta tal-piramida fis-sessa. U nimmeritaw minħabba fih. Il-wedi tal-Alla huma tagħna il għaliex għalahom hu għalina biex ngawdu aħna. Pawlu l-Apostlu stess jagħmilha ċara li mhux b'xogħolna imma bil-grazzja u ħnina ta' Ġesu Kristu. Nirringrazzjakom għal darb'oħra li kontu magħna Pastor Paul, Mizzi. Żewġ programmi sbieħ milli juru l-istorja li Alla mill-bidu tas-sisin tad-dinja żamm il-wedi u rina u ħallihomna bħala prova illi wettaqhom u dak li Alla ħajwettaq se jwettqu żgur li għall-Kristjan li jkun vera ġenwin dixxiplu tiegħu jaf illi dawk il-wedi se jitwettqu. U dik hija t-tama tagħna u l-fidi tagħna illi nafu li għandna Salvatur perfett u dak li jgħid se jwettqu. Nirringrazzjakom li kontu magħna darb'oħra, għal darb'oħra nirringrazzjakom ukoll Pastor Paul Joe Mizzi. Niltaqgħu mal-podcast li jmiss jien Ingrek insellmitkom u dejjem saħħiet u barkiet f'Sidna Ġesu Kristu.